Il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li l-Gvern se jerfa' r-responsabbiltà tal-implementazzjoni tar-rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta pubblika. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Berġa ta' Kastilja, il-Prim Ministru tkellem dwar ir-rapport tal-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Defni Caruana Galizia u qal kif it-talba tiegħu biex ir-rapport ikun diskuss il-ħamis filgħodu fil-Parlament ġiet milquha. Nista' nagħti l-kelma tiegħi minn issa li se nimbarkaw fi proċess biex il-prinċipji ta' dawn ir-rakkomandazzjonijiet li joħorġu mir-rapport nagħtuhom il-ħajja u tibda konsultazzjoni miftuħa fuq it-twettieq tal-istess rakkomandazzjonijiet. Kif sar bir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja, il-Gvern se jerfa' ir-responsabbiltà tal-implementazzjoni ta' dawn ir-rakkomandazzjonijiet. Dr. Robert Abela bħala Prim Ministru għamel apoloġija f'isem l-Istat. Għalhekk irid inkun jien li nitlob apoloġija għalfejn naqas l-Istat. Fuq quddiem nett lill-familja tas-Sinjura Defni Caruana Galizia. Iżda wkoll lil kull min kien affettwat ħażin meta l-Istat naqas. Dr. Abela għamel referenza għal dak li qal il-bord magħmur minn 3 membri tal-ġudikatura fejn tennew għal aktar minn darba li l-Istat ma kellu l-ebda irwol fl-assassinju ta' Caruana Galizia. Il-Prim Ministru tenna li bħala Gvern se jibqa' jieħu t-talimiet kollha minn dan l-episodju xejn sabiħ fl-istorja ta' pajjiżna. Hawnhekk spjega li se jinbeda proċess biex jintlaħqu l-għanijiet li jpoġġu r-rakkomandazzjonijiet li jagħmel dan ir-rapport. Dr. Abela spjega li din hija ferita li se tfiq bil-mod madankollu dan irid isir mingħajr qatt ma naqgħu fit-tentazzjoni li ninsewh. Brabta ma' rakkomandazzjonijiet, Dr. Abela fakkar kif bħalma sar fir-rapporti tal-Kummissjoni Venezja u tal-Manival, il-Gvern se jkun qed jimplementa dak li ġie rakkomandat. Dan se jkun qed isir permezz ta' ħidma intensiva li se tinvolvi wkoll l-Oppożizzjoni fil-Parlament hekk kif numru ta' riformi għandhom bżonn qbil parlamentari. Dr. Abela fakkar f'numru ta' riformi fosthom dwar il-ħatrit importanti tal-istituzzjonijiet. F'dawn it-18-il xahar ma qadniex idejna fuq saqna nistennew ir-rapport joħroġ. Filwaqt li l-inkjesta ħadmet bl-akbar libertà u ngħatat ir-riżorsi kollha meħtieġa imbarkajna fuq qatt kbir ta' riformi. Riformi li ħolqu rivoluzzjoni fil-mod kif isiru l-ħatriet tal-ġudikatura, kif jinħatar il-Prim Imħallef, kif jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija. B'dan tal-aħħar kien proċess li beda saħansitra biss ftit sigħat wara li kont inħtart Prim Ministru. Tenna li dan kollu sar b'sens ta' konvinzjoni. Dr. Abela innota li l-bord ta' inkjesta laqa dawn ir-riformi. Il-Prim Ministru tenna li m'hemmx dubju li dak li seħħ f'Ottubru tal-2017 ma jaħtix għalih il-poplu Malti u Awċi. Huwa rrimarka li tul dawn l-aħħar xhur ingħatat prova li l-ġustizzja ma tħares lejn wiċċ ħadd. Spjega li tul is-snin kien hemm minħaseb li qed igawdi minn immunità u impunità madankollu dak li ġara fl-aħħar xhur wera li dan mhux minnu. L-aħħar xhur kienu xhieda ċara ta' ġustizzja li ma tħares lejn wiċċ ħadd. Mhux biss fil-każ tal-omiċidju tas-Sinjura Caruana Galizia. Fl-istess ħin irrid infakkar ukoll li llum għandna l-ewwel persuna misjuba ħatja dwar dan l-omiċidju u li ġiet issentenzjata għal 15-il sena priġunerija effettiva. 6 persuni oħra mbagħad huma mresqa quddiem il-qrati tal-ġustizzja dwar dan il-każ u li dwarhom il-proċess ġudizzjarju jinsab miexi sew. Il-Prim Ministru spjega li faċli ta' attentazzjoni tal-firda hawnhekk tenna li rridu nifhmu li d-dibattitu politiku partiġjan mhux loku. Bħala Prim Ministru tenna li żgur mhux se jagħmel hekk. Dan sabiex ikollna pajjiż aktar modern b'istituzzjonijiet b'saħħithom. Il-Prim Ministru għalaq billi spjega li se jibqa' jwassal il-messaġġ biex l-isfidi naħdmu fuqhom bħala pajjiż maqut.